Il-Partit Laburista għaddej minn diversi riformi taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Dan intqal mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Daniel Mikallef waqt programm fuq il-midja soċjali immexxi mill-preżentatur ta' esperjenza Reno Buġejja. Il-perit Daniel Mikallef għal kif waħda mir-riformi hija maħsuba lis saħħa d-disciplina tal-etika ta' kull min jippreżenta lill-Partit Laburista. Jiena qed nara li jkun hemm tisħiħ anke tal-proċeduri ta' salvagwardja tal-disciplina u anke tal-etika, li jkun hemm skrutinju aktar kontinwu tar-rappreżentanti kollha tal-partit li hemm proċeduri li naħseb jiena li għandhom jissaħħu. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista semma wkoll ir-riformi fl-operat politiku kemm fl-operat tal-ferat kif ukoll fuq livell lokali. Il-perit Daniel Mikallef semma wkoll il-proċess ta' mit-tidea fejn wara numru tal-laqat dwar diversi setturi bħalissa għaddej il-proċess intern biex jiġu evalwati l-idejat. Dwar l-aħħar żviluppi fil-qorti, Daniel Mikallef innota riformi kbar li seħħu f'dan il-qasam taħt it-tmexxija ta' Robert Abela. Naħseb kull min qed isegwina jaf li l-amministrazzjoni Robert Abela issa minn sena ilu law rajna ħemel ta' riformi li kienu ilhom fuq il-back burner tan il-pajjiż għal snin twal. Qed naraw azzjonijiet u istituzzjonijiet li qed jaħdmu għaw minn ma toġbux li ngħidu li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu inħalli l-ġudizzju fidej min qed isegwina, għandna proċess ta' ġustizzja li viżibilment li qed isir. Il-perit Daniel Mikallef qal li l-Partit Laburista għandu messaġġ wieħed u ċar. Il-messaġġ li qed inwassal illum jiena, li qed iwassal il-Prim Ministru, jekk qed isegwix Annar il-Ħadd pereżempju, tajjeb, huwa wieħed ċar. Fejn jinstab li sar ħażin, emil ħażin, għamlu minn għamlu, mu ħajsib, l-ebda kien, la minn għandi, la minn Robert Abela u isqanqas mill-Partit Laburista. Id-deputat mexxej Laburista qal ukoll kif il-Partit Laburista huwa partit sod u ħaj, hekk kif il-Gvern għamel diversi bidliet għal pajjiżna. Bħala Partit Laburista aħna rridu nibqgħu naħdmu b'umiltà, saqajna mal-art, il-fiduċja li ratt il-poplu rridu mmorru lura qudiemu ngħidulu isma' dik il-fiduċja sarfet f'dawn il-kisbi tal-pajjiż u għandna viżjoni issa għas-snin li ġejjin.